L-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazjonalista Klajt Puli attribuixxa l-għada li jinsafija l-Partit Nazjonalista għal-mossi tal-Blue Heroes. Il-Blue Heroes huma l-grupp ta' Kerola Akwilina u Beppe Fenekadami fost l-oħrajn li kienu għadhom jiddettaw l-aġenda fil-Partit Nazjonalista. Waqt analizi tal-ġurnali li fija tkellem dwar l-istħarriġ tal-opinjoni publika, puli għalli li jem problemi li il omġejjin ma l-akbar pi fuq il-mossi ta' dawn il-nis fostom bitneħija ta' jidri Delija, għax skont puli ma il-kap fil-leġizlatura. Problemi illi li uħut minnom il bħal fil-kas tal-partijt nazjonalista, pero il-li ġew amplifikati għan kif laħħarsnin, buħx l-inqas b'dak li ġara U li qatma kellu iġri fi sena sena 2020, dak kien zbadri, dak kien għajxin li maħt xkab. Fi nofs li jena l li qas l-Istatut ma kien jimmedi tal-li t-istat għamil li għil-bicċa xolqaz bis kien għet t istatut tal-Partit Nazjonalista. li din latitudni waslet biex telfet l-istruttura fil-Partit Nazjonalista. Et jir-rizultan illi t-lift bis u ma gwadanjajċ. U mux fil-servej bis, iġifri fil-elezzjoni ġenara li diġa Skont pu li kienet din latitudni li waslet biex intilfu ħafna nis mill-Partit Nazjonalista. Bittibdiliet li għamilt, ma għorċi l-qoddim, ma t riżultat rizultat. Kien, kien dak il-li kien. U intilfu ħafna elementi u intilfu għafna ħafna għankja poċ. Fil-istess program tkellem l-opinjonista l-avukat Chris Cilia li rimarka dwar il-trust rating psaħtu li reġistra l-Prem-ministru Roberta Bela. Qal li ftit jekk issib immexxej johra fil-punent li bħalissa għandhom dak it-tip ta' poċ popolari.